Il-ħatra ta' Mary Luis Koleiro preka bħala presidenta Malta se tkun ettara żewġ avvenimenti li se jisiru għall ewwel darba. Dawn huma żjarat fit tliet lokalitajiet kif ukoll qudisa fid-dar tal-Providenza. Il-President eletta se tkun qed il-komunitajiet ta' ħalluqa, Siġġiewi u ħal-Ormi, qabel ma tmur il-palazz fil-Belt Valletta fħalluqa u s-sirġiewi ija se tkun t-tilta għamanni tal lokal fil-pjatsa ewlenija l tal-raħal. minnaħal l-ohra, fħal ormi, raħal t-welida, Mary Louise Kolejro Preka se t l komunita f postijiet. L-ewwel fil-Pjazza ta' Qudiem il-Knisja ta' San Giorgio imbat fil-Pjazza ta' Qudiem il-Knisja ta' San Bastian. Fis-Siġġiewi fit-tlieta ta' wara se tattendi ċċelebrata mill-Arċis of Pawlu Cremona fid-dar tal-Providenza. Fit-tmiem il-qudiesa tifel akkumpanjat mid-deputati mexxija taż żewġ partiti se jippreżenta l bandiera ta' Malta. Ftit wara l-59 ta' wara il-President eletta Mary Louise Kolejro Preka se timxi ir-Repubblika akkumpanjata minn 300 tifel u tifla. Qabel ma tirċiv is-salut nazzjonali, Mary Louise Kolejro Preka set li ltaqa' ma' madwar 30 anzjan tfal u persuni bi bżonnijiet speċjali. Numru ta' kantanti Maltin se kantaw l Malti waqt li hija tieħu s-salut nazzjonali.